Love. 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 Naħseb il ġurnata għodna għazjelle flus għax ma tantx fadal mabba sentimentali. Both. Love. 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 Ejja, imħabba jew flus. Imħabba ta' imħabba. Idealment imħabba li kollha flus iktar minni. Money. Żgur. Mhux imħabba ġifieri. No, money. I love money. In a way, tiġi mħabba, le? Flus jew imħabba. Jiena naħseb immur għall-imħabba fil-fatt. Il-kont tad-dawl aqqas ħadni mmorru nħallsu jien. Le, sirt nikbilhom love letter hekk u ngħidilhom thank you tad-dawl. U mbagħad pers li huma arms taf kif nalaqa in your loving arms. Flus, hej, kemm inħobbhom, jekk ma jkollix flus nibki. Ara bla boyfriend. Nieħu drink u għajju ħammurru. Mela flus. Flows, fazi flows, għax jekk ikollok il-flows, kulħadd teżer iħobbok mhux vera tijom fazi. Imħabba jiena ġejt biex insib l-imħabba, sewa kien sib wieħed illi jkun bla flus, imma nħobbu xorta nibqa' miegħu. U mbagħad hekk jiġini wieħed bil-flus jispiċċawlu, xorta nibqa' nħobbu, allura jien nemmen fl-imħabba. Naħseb l-imħabba ta' għax love turns me on. Avvolja meta ħadd il-ċek tal-gvern temmen li għamli.